Għat-tieni sena l-Kumitat Amministrattiv ta' Burmarrat, il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar u l-Kumitat Festa Burmarrat tellaw festa bdiewa mifruxa fuq jumejn. Il-ħadd filgħodu tradizzjoni li kienet issir fil-passat reġgħet ingħatat il-ħajja. L-attività bdiet parata tal-muturi tal-ħart u nġenji oħra tar-Raba minn ħdejn il-Kappella ta' San Pawl Milqi. Wara saret berik ta' dawn l-inġenji u tal-annimali fuq it-suntir. Għat-tfal din kienet okkażjoni unika. Xi jogħġbok iktar minn ġurnata bħal din? Nkunu l-annimali, birkuhom. Ti darba kon ħadsem inġib il-moturi. U s-sena l-oħra konna ġibna pun noqdu rekbu tfal fuq. Għax illum għanna biex nġibu biex nbirku l-klib illum. U saqtu tlajtu fuq il-moturi inta? Le, ma tlajniex kena nimxuha. Kien hemm min ukoll din il-festa ġabitlu l-memorji. Sabiħa ħafna għax hawnhekk hawn ħafna bdiewa ġo Burmarrat u bdiewa biżlin. Tifhimni jiena kont waħda minnhom illum bil-pensjoni. F'din il-festa ġew esebiti għodda li jintużaw fir-Raba u nbiegħu wkoll prodotti lokali. Preżenti wkoll bejja li marru f'din l-attività bilan li edukaw lin-nies fuq il-prodotti tagħhom. Ġibt hawnhekk għandi eżemplari ta' kif kienu jużaw fl-antik. Dawn għandhom fuq 100 sena pereżempju kien jużawhom il-bużnannu tiegħi. U kif qed nużaw is-sistema tal-lum bil-kaxxi. Kaxxi bid-dilari iktar maniġġabbli il-kaxxi illum. U tista' iktar tikkontrolla pereżempju jekk tarek tista' taqbad it-tella tal-arek u tarek kemm xmart fih. Fis-sistema l-antika ma kienx hemm dak il-benefiċċju biex ngħidu hekk li inti tista' tara. Minn barra l-attivitajiet tradizzjonali, issibtu l-ħadd flaxija tellaw spettakli bis-sem ta' ħafna artisti lokali.